Skont l-Awtorità għall-Ambjentu Riżorsi, iż-żona mmarkata l-iżvilupp tal-bypass il-ġdida ta' Ħattart hija arta agrikola u għandha tkun protetta minn kull tip ta' żvilupp. Fi frar ta' din is-sena l-istess awtorità rrifjutat permess biex jitwaqqaf billboard fl-istess żona viċin it-traffic lights, bir-raġuni mogħtija tkun li ż-żona hija waħda agrikola. Barra minn hekk din il-parti ta' Ħattart hija wkoll barra miż-żona tal-iżvilupp. L-Ħattart Residents Environmental Network ħarġet stqarrija fejn fija rrimarkaw dwar dan il-fatt u dwar il-fatt li l-iżvilupp propost huwa f'żona ODZ. L-Awtorità l-Ambjentu Riżorsi s'issa naqset milli tajt jekk se tkun qed topponi il-bini ta' triq f'żona ODZ, hekk kif il-proċess ta' konsultazzjoni jibqa' għaddej sal-10 ta' Settembru. L-Arin reġa' tappellat lill-pubbliku sabiex sadakinhar jibgħat il-proposti tiegħu lill-Awtorità tal-Ippjanar sabiex il-proġett jiġi mtejjeb b'mod li jnaqqas l-impatt ambjentali fuq iż-żona. Alfred Farrugia tal-Molta Automobile Club kien qal li l-bini tal-bypass il-ġdida m'għandix tirriżulta f'żieda fit-traffiku fiż-żona. Iżda l-Arin qed tinsisti li numru ta' studji juru ċar li toroq ikbar dejjem jirriżultaw f'żieda fit-traffiku.